Mela, għandu xaħat fuq l-Skype, il-fader? Mela, għanna l-fader Joseph, ħanpoġġija f'kuntest. Kif żgur li smajtu fl-Italja u kif qed jgħid anke Dr. Barbara, il-virus fl-Italja tant infirex li ħadd ma jista' joħroġ. Jekk toħroġ imqara għal ftit minuti, hemm ċans li tlaqgħa ta'. Għalhekk il-Gvern ħsieb biex il-Maltin li jgħixu li jaħdmu l-Italja jiġu hawnhekk. Fil-waqt l-Italjani kollha msakrin id-dar, però hemm Maltin li għadhom s'issa fl-Italja imsakrin bħat Taljani għaliex kien wisq riskju sal-jom illi jiġu hawn Malta. Wieħed minnhom huwa Father Joseph, assisawċi li jiex jaħdem u jistudja l-Italja, u għetni naqdu live miegħu issa bl-Skype minn ġo kamra żgħira f'nofs Milan fejn ilu iżolat għal dawn l-aħħar ħames snin. Insellim lek, Father Joseph, iżolati fisser illi ma jistax joħroġ. Grazzi ħafna l-ewwel net. Ħanejt tfisser iżolat. Iżolat mhux bħal kwarantina, ġvilla jista' joħroġ u jiltaqa' ma' ħadd, laqas jista' jkun hemm xi ħadd miegħu id-dar biex jiekol iġibulu l-ikel fuq l-adba. Idoqqu l-qampina u jitilqu, imbagħad jiftaħ il-bieb u jieħdu. Father Joseph, grazzi ħafna, l-ewwel nett. X'ġar inti kif iqbadt tiegħek? Grazzi. Jiena pratikament tista' iktar minn sena hawnhekk sena hawnhekk u studja wkoll qassis parroċċa parroċċa nistudja l-università. Kont imur kuljum, sax ħin tleġġimat ilu tħabru l-ewwel miżuri x'in instabu l-ewwel każijiet tleġġimat ilu hawnhekk inqalqu l-universitajiet u inqalqet l-iskola. Issa jinna mit-23rd ħabru l-miżuri 24th l-iskola l-università u l-iskejjel kienu magħluqin. U l-istess ġara mill-Knejjes hawnhekk Milan, ir-reġjun tal-Lombardija, ġifieri ir-reġjun li fih qiegħed jien, ilu issa mit-23rd February li ma nistgħux nagħmlu qudies u ma nistgħux nagħmlu l-ebda attività. Biex niftehmu 20 second meta bdiet dikolla, l-Italja kienet bħal maħna llum, jiġifieri kull l-iskejjel magħluqin u n-nies qudies m'hemmx u n-nies qed jgħidulhom jekk jista' jkun toħorġux mid-dar hekk mhux għal bżonn. Imma ġara li l-assisin bdew ifittxukom aktar għax in-nies bdew jibżgħu. Iva, aħna direttivi kienu li aħna nibqgħu disponibbli għal dawk il-persuni kollha li jixtiequ jitkellmu man, ovvjament nosservaw dawk ir-regoli kollha bħal madu kemm spjega Dr. Barbara. U provajna li dawn ir-regoli nosservawhom għalkemm id-domanda li n-nies jiġu jitkellmu għandhom bżonn jitkellmu ma' xi ħadd. Rajna li f'dawn il-ġranet minn meta tħabbret anki din miżura tal-iskola, anki l-fatt li hawnhekk hawn l-oratorji jew allura kuljum l-oratorju jkun miftuħ l-oratorju u post fejn it-tfal jinġabru ħafna anke dawk kienu jingħalqu u ma setgħux jiġu n-nies ħafna persuni jitolbuna biex jitkellmu magħna u jaraw kif aħna nistgħu ngħinuhom f'dawn il-momenti għaliex kienet miżura xi ftit. Eżatt, għax irridu mmexxu għax qed jafsuna biex imorru break. Li ġara kien imma però li inti ġejt f'kuntatt ma' żewġ minn nies mingħajr ma taf illi t-nejn kellhom il-virus jew laqtuh. U allura kellek tidħol f'dan l-iżolament, mhux hekk? Iva. Sfortunatament nhar l-erba' u l-ħamis rispettivament ġi komunikat lili minn dawn iż-żewġ persuni li kelli kuntatt magħhom wieħed il-ħamis li għadda u wieħed il-ħadd li għadda li huma pożittivi allura l-miżuri li t-tabib tiegħi u l-awtorittijiet tas-saħħa minn hawnhekk qaluli biex kemm jista' jkun nibqgħu iżolat id-dar u għalhekk bħalissa kif qed tintiġbu l-ixxirja, eċetera, eċetera minnha. U inti ma ġejtx Malta x'qalulek wisq perikolu għax fik toħroġ minn hemm aktarx li tlaqtu. Il-vjaġġi li saru mill-Air Malta kienu minn Ruma biex naqbad il-mezzi fl-istat li kont ninsab għalkemm ma kont għadni ma nafx li jiena kelli kuntatt ma dawn in-nies ċoja ma kienux jafu li huma pożittivi. Il-ħsieb tiegħi kien li niġi għax huwa differenti li tagħmel kwarantina ġo pajjiżek milli hawnhekk. Qed li wkoll li qed tibża' għalfejn qed tibża' x'inti qed tħossok tajjeb m'għandikx sintomi xejn mhux hekk. Qed tibża' ħafna li jaqbdek imma għalfejn. Il-biżaj li s-servizz tas-saħħa fil-Lombardija għalkemm ovvjament aħna għandna dritt għas-servizz tas-saħħa l-biżaw li tant huwa overloaded is-servizz tas-saħħa li wieħed jista' jkun li jiġi f'diffikultà biex jingħata l-kura. Is-servizz tas-saħħa huwa overloaded. Biex niftehmu jista' jkun li jekk għall-aħħar qatt jaqbad lilek ma ssibx tabib jew ma ssibx min jgħinek.
Inta ħsib minn jgħinek imma s-servizz tas-saħħa sodot huma tant overloaded it-tobba ta' hawnhekk qed jagħmlu l-mirakli, qed jippruvaw jgħinu l-kulħadd, imma tant ġew overloaded għaliex id-direttivi pereżempju bħall-iskola ma ġewx obduti miċ-ċittadini li il-virus sploda u s-servizz tas-saħħa tar-Reġjun tal-Lombardija ma jistax ikun li laħaq mad-domanda kollha li qed tiġi. Mela, ħalli spjega x'għed għax d'importanti u qed ftit il-linja tal-Skype. Jiġifieri li ġara kien li għalqu l-iskejjel u tfal baqgħu joħorġu xorta, baqgħu morru kull imkien xorta, n-nies ħadwa biċ-ċajt kważi u hemmhekk l-isploda. Dejjem imlijin. Dak li ġara ġifieri l-Italja. L-effetti ta' dawn in-numri li qed naraw kuljum matul din il-ġimgħa huma effetti ta' stil ta' ħajja li baqa' għaddej normali fil-ġimgħat li għaddew minn meta tħabdru dawn l-ewwel miżuri. Ok. Naf ukoll li hemm żewġ min-nies li inti kontaf li mhux biss mardu manke mietu bija. Father Joseph, nirringrazzjak ħafna. Iva. Grazzi lilkom. U nawguralek u kif dejjem ngħidu stay safe. Grazzi immens. Grazzi, Father, se jkun għannif. U però di għalija kienet intervista eċċellenti u importanti ħafna. Lo smajtux qal Italjani x'għamlu ma l-iskejjel għamluhom holidays. Jiġru barra, l-bars mimlijin, il-restorant mimlijin u wara x'iġralhom issa. Issa tant għandhom nies morta li l-isptarijiet mhux qed ilaħħu magħhom qed ikollhom anke jagħżlu. Vera? Jiġifieri jagħżlu hekk dak ifejquhx, jew hekk dak iħalluhx bħal fader hemmhekk jistenna. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni li di ma tiġrilniex. Jekk ma nagħmlux bħal nagħmlu Taljani, ma dal-waqt ikunu ma komandna intervist oħra se li naqdu marej kallejja.